Investiment ta' kważi 890,000 euro f'erba' proġetti innovattivi qed juri kif Malta qed ħares lejn futur aktar sostenibbli fis-settur tal-enerġija, b'enfasi fuq riċerka li twassal għal soluzzjonijiet konkreti u effiċjenti. L-investiment ħabbar waqt avveniment organizzat mis-Segretarjat Parlamentari għaż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni flimkien ma' Xjenza Malta bħala parti minn sensiela tal-laqgħat tematiċi li jindirizzaw oqsma kruċjali pas-saħħa u teknoloġija. Il-proġetti magħżula jiffukaw fuq sfidi ewlenin bħal effiċenza fl-użu tal-enerġija, tnaqqis fl-emissjonijiet u l-iżvilupp ta' materjali sostenibbli. Fosthom hemm sistemi li jużaw l-intelligenza artifiċjali biex inaqqsu l-konsum tal-enerġija fl-industrija, flimkien ma' teknoloġiji ġodda l-produzzjoni aktar effiċjenti u soluzzjonijiet innovattivi biex familji jkollhom aċċess għal enerġija aktar affordabbli. Il-professur Duncan Camilleri mill-Università ta' Malta spjega li f'wieħed mill-proġetti msejjaħ Eco Composite, plastik tradizzjonali ġie mibdul f'materjali sostenibbli magħmula minn fibri naturali. Dan il-composite ġdid qed nipproduċi xi ħaġa li iżjed energy efficient li huwa juża inqas carbon footprint u nistgħu nużaw għal diversi tipi ta' affarijiet. Bħal eżempju qed ngħidu fuq il-karozzi nużawhom fid-dashboards jew x'imkien fejn jridu naqsu l-insolazzjoni tas-sejjes u jew nkella nistgħu nużaw fuq bicycles, surfboards, nistgħu ngħidu wkoll paddle rackets u ħafna affarijiet oħra. Il-professur Paul Refalo mill-Università tkellem dwar proġett ieħor, AirSave, li wkoll juża l-intelligenza artifiċjali biex jidentifika sorsi ta' ineffiċjenza. Żviluppajna sistema wkoll intelligenti biex inkunu nistgħu nikkontrollaw dawn il-losses f'dawn is-sistemi biex inkunu nistgħu innaqsu il-konsum tal-enerġija u l-emissjonijiet tal-karbonju waqt li anke nżommu l-produttività għaddejja. Is-Segretarju Parlamentari għar-Riċerka u l-Innovazzjoni Kita Tsoparditanti sostna li dan l-investiment huwa pass importanti biex Malta tkompli s-saħħa s-sigurtà tal-enerġija filwaqt li tibqa' tħares lejn kwalità ta' ħajja aħjar fil-kuntest tal-Viżjoni Malta 2050. Żied jgħid li filwaqt li dawn il-proġetti qed juru kif ir-riċerka tista' tinbidel f'soluzzjonijiet prattiċi qed jikkontribwixxu wkoll biex Malta tnaqqas il-ħela tal-enerġija u tħares lejn ekonomija aktar nadifa u kompetittiva.